Illum ħanaraw il-Malvizzun. Dan huwa raġel u din hija mara. Il-Malvizz iswed jew kif ġieli nsibuh il-Malvizzun huwa sfur komuni ħafna madwar l-Ewropa, tant li jbejjed anke fil-ġonna tan-nies. Malta huwa sfur kaċċabbli u bekk mhux faċli li ninsertawh. Wieħed mill-postijiet fejn nistgħu forsi nilmħu xi wieħed huwa l-Buskett. Il-pjumaġġ tar-raġel huwa aswed kompletament. Filwaqt li munqaru ċ-ċirku ta' madwar għajnejh ikunu sofor jgħidu. Iktar ma l-asfur ikun xieħ, dawn il-partijiet iktar jisfaru. Il-mara tkun kannellija u tkun imnaqxa ħafna, speċjalment madwar wiċċa, fonqa u sidira. Bħala daqs, il-Malvizz iswed huwa kbar sew mill-asafar li rajna s'issa. Huwa kemm xejn ikbar mill-Malvizz ukoll. Asfur mill-istess familja li hu ħafna iżjed komuni. Ħarsa lejn kif huma asmar rix tal-ġwienaħ tal-asafar. Ir-rix il-kbar ta' barra flimkien ma' tad-demb jissejħu l-flight feathers. Dawn huma l-iktar rix importanti biex l-asfur itir. Dawn jikkonsistu f'għaxar primaries u 9 secondaries. L-ewwel primary tkun żgħira ħafna u mhux faċli tara. It-tliet secondaries ta' ġewwa nsejħulhom tertials. Id-demb ikun simmetriku u normalment ikun fih 12 rixa. F'Malta nsibu eċċezzjoni waħda biss, fil-bufula tal-Ollieq, għax din ikollha 10. Dawn id-dettalji nitalmuhom waqt li nkunu qed nistudjaw biex insiru ringers. Jekk jinteressak issir taf aktar, ibgħatilna email fuq ringing@birdlifemalta.org.